Il-Bord tal-Awtorità Maltija għall-Ambjent u l-Ippjanar tal-permess biex ikun estiż il-Konkatedral ta' San Ġwan. Quddiem il-Bord il-membri mill-Fondazzjoni għall-Konkatedral ta' San Ġwan spjegaw il-pjan għall-estensjoni ta' mużew. Mużew li l-ħsieb warajh u li jesebixxi 29 arazzi li jmorru lura għal żmien il-Gran Mastru Perejos, l-istess Gran Mastru li rregala arazzi lill-Konkatedral u li huma meqjusa bħala uniċi fid-dinja. Minħabba nuqqas ta' spazju dawn kienu qed ikunu esebiti b'mod sparpaljat b'konsegwenza li kienet qed issirilhom ħsara fuqhom. L-arazzi huma twal 52 metru u li jieħdu spazju ta' 780 metru kwadru. Bħalissa jinsabu l-Belġju fejn qed ikunu restawrati u l-pjanu li jerġgħu jinġiebu pajjiżna is-sena d-dieħla. L-estensjoni se żżid l-ispazju fl-isfond li l-katedral qed ikun miżgħud bit-turisti. Se jkun hemm ukoll ċentru ddedikat għal Caravaggio kif ukoll entratura u post ta' ħruġ ġdid li jissepara triq il-merkanti minn mal-Knisja. Iktar il-qudiem hemm il-ħsieb li jkun hemm aċċess għal postijiet oħra li bħalissa mhumiex miftuħa għal pubbliku. L-estensjoni tal-mużew ma kinitx approvata biss mill-Bord tal-MEPA, iżda wkoll kellha l-approvazzjoni minn sezzjoni tal-UNESCO l-ICOMOS. Fil-fatt id-diskussjonijiet bejn il-Fondazzjoni għall-Katedral ta' San Ġwan u l-ICOMOS kienu kontinwi tant li waslu għal emendi fid-disinn tal-proġett oriġinali. L-emendi saru b'mod li jassigura li d-disinn tal-mużew jikkumplimenta il-bini storiku tal-Konkatedral innifsu.